Beatrice, founder of Bee Design, Manor House, Conimex, The Christmas Store, u Binni TV Shop. Nilqakom lura fl-studio u nilqam jgħaj mistiden ieħor illi f'din l-iskeda u kol bi pjaċir ser nilqam jgħaj għall-ewwel darba Matteus Grasson sellim lek. Grazzi tal-li mill-qalb il-lonetta, grazzi tal-li qiegħed miegħi, grazzi mill-qalb u grazzi tal-li lqajt l-istedina tagħna. Thank you. Ili ta' biex ngħidlek tiġi waqt din il-programm, però nafli inti dejjem imħabbat. Mela ħa nitkellmu ftit kif bat l-suġġett hekk anke ħarist ftit rejdak li ktibt li interessani x'ngħid u x'nemmen. Differenza dan jagħmel fid-dera u fis-saħħa tagħna. Mela x'ngħid u x'nemmen. Ħammur daqsxejn paslura Marbek, illi d-natura naħsbu illi dak li nieklu u kemm niċċaqalqu ħa jħollu jorbot kollox. Sewwa. Però jsibu bl-iktar mod ċar, anzi iktar muqaddejiż minn aktar qed isibu. Sewwa. Illi inti anke x'tgħid bejnek u bejn ruħek u x'temmen fuq qed innifsek ħa jagħmel differenza enormi mhux biss fuq x'riżultati ħa tara. Imma anke kemm dawk l-istess riżultati kapaċi żommhom għat-tul ta' żmien. Jiġifieri dak li ngħid u dak li jiena ngħid lin-nifsi. Mela pereżempju, jsibu ċar illi jekk jiena ngħid jiena ħoxna, tajjeb, moħħi ħa jipprova jkun jaħdem parallel jgħidulu, jiġifieri ħa jaħdem eat feet ma' dak illi jemmen illi inti qedlu. Mela jekk inti qedlu jiena ħoxna, moħħok ħa jaġixxi ta' ħoxna. U ħajatik raġuni biex iktar tħossok ħoxna. Din hija inkredibbli, jiġifieri anke jsibu illi min illum il-ġurnata jagħmel anke suċċess fil-ħajja, xi darba jew oħra kien jemmen, kien jgħid jiena pereżempju ħankun ħanivvinta, jien naf, is-sejt sa erba' kien jemmen fih innifsu li hu se jasal biex ikun dak li jrid ikun. Bleżatt, għax moħħna dejjem ħajjipprova jagħtina raġun għal dak li nagħmlu. Per eżempju, hemm min juża terminu issa di mhux fuq kulħadd, imma fil-maġġoranza kbira. Min jgħid jiena impejjeb, inti bla ma trid ħa tkun iktar diffiċli biex taqta' s-sigaretti, għax inti faqqajt timbru lilek innifsek illi jiena impejjeb. Mela qisu, ħanġib eżempju bija Matteus, u t-tipib qishom ħaġa waħda għax jiena impejjeb. Bħal ma tgħid jiena Malti. Eżempju banali. Imma inti litteralment jekk tgħid jiena impejjeb qed tagħti dik l-identità lilek innifsek. Allura biex inti taqta' l-vizzju misħu tas-sigaretti, ħa tkun ħafna iktar diffiċli. Biex inġiblek eżempju relatat, anke qed isibu xi ftit jew wisq illi min jgħid jiena jli ġimgħa ma mpejjeb, isek kważi kważi għadek marbuta mal-passat. Mela x'jiġri. Illi ġismek għandu moħħok għandu tendenza illi jerġa' jmur għas-sigaretti. Għax inti qishek qed tgħid jiena jli ġimgħa ma mpejjeb, jiġifieri kważi kważi jiena dejjem impejjeb. Ekku. Waqt li kieku tgħid jiena kont impejjeb, bħalma tgħid pereżempju jiena kont f'relazzjoni ma' dik, ma' dik kont. Inti qishek qed tgħid jiena dak kapitlu magħluq u mxejt. Imma jekk tgħid ili sentejn mhux magħha ili tliet snin mhux. Allura qishek inti għadek marbut. Qishek għadek marbut. U din l-istess ħaġa x'tgħidli x'għandha x'taqsam mas-suġġett tax-xaħam u ma' tas-saħħa. Għandha x'taqsam ħafna. Fil-fatt anke minn qed jarana llum Marbek dak li ħanistidnu li jgħid. Illi forsi llum dik is-sinjur li qed tarana tħares fil-mera u tgħid jiena għandi iktar xaħam milli rrit. Però tittajt, illum hija l-ewwel ġurnata tiegħi ta' mara aktar fit u b'saħħti. Għax inti f'daqqa waħda faqqajt imru ġdid. Di l-ewwel ġurnata ta' mara fit u b'saħħti. U x'ħaj jiġri? Moħħok ħaj jibda jipprova jara x'se jagħmel u kif ħaj jirraġuna biex verament jagħtik raġun għal dak li qed. Okej, qed nifhmek imissa jekk jiena pereżempju naf li għandi ftit tal-kilos żejda u l-ewwel ħaġa li kont qed nagħmel kif rajt il-Matteus deħel fl-istudio kont qed nikol minn spaj. Immaġinaw dan is-suġġett kemm ġie eżatt. U jekk jiena naf l-isma jiena rrid innaqqas dawn il-ftit kilos, jiena kif se ngħid li nnifsi ma jiena mara nidher tajba mara fit u b'saħħti. Għax tajt inti Marbek li hija l-ewwel ġurnata tiegħek bħala mara tidher tajba u mara fit u b'saħħtek? F'liema sens? Tittajt isma' jiena l-passat għadda u miet. Minn issa hemm ħanibda nemmen dan it-timbru l-ġdid. Għax dak it-timbru ħajibda jgħinni fit-triq il-ġdida tiegħi, f'liema sens? Mela jekk jiena ngħid jiena ħoxna u qed nikol il-min spice pereżempju, all right. Għax il-ħoxnin f'moħħi jieklu minn spice. Issa minn hawnhekk insellem il-kull min iħoss li għandu xi ħam żejjed. U minix qed nikkundanna jew niġġudika. Anzi qed ngħid illi kultant huma daw il-ħsibijiet
li jwasluna biex ikollna aktar xaħmijiet, allura wasal iż-żmien li anke l-ħsibijiet tagħna nibdluhom. Jekk irridu illi nidru inħossuna u naġixxu aħjar. Kollox jibda minn sempliċi ħsieb. Illum il-ġurnata biex bniedem jibni villa, xi darba oħra kien ħsieb isma nixtieq ikolli villa. U iktar milli najdu għax xina ħoxna xina għandi l-pizzejiet, iktar forsi rridu nirraġunaw bil-mod li nirid inħoss nifsaħti. Bravo. U nitlaq minn hemm. Naqblu. U ħa ngħid ħaġa oħra ma li qed tgħid inti Marbek. Dawk l-affarijiet illi nixtiequhom, importanti li nżidulhom il-kelma jien quddiemhom. Mela jiena ħankun fit, ħankun saħti. Jekk inħoss li hemm xi ħamżejjed, ħa ngħid hemm xi ħamżejjed. X'in differenza? Mhux jien għandi xi ħamżejjed, imma hemm xi ħamżejjed. Fejn naraw bħala xi ħaġa barra minna li għandna kontroll fuqha. Illi mhix ħaġa tagħna li kważi kważi moħħna ħa jiġilet biex iżomma. Għax dan anka semmi nafs relazzjonijiet aħna. Jekk jien noqgħod ngħid isma' jiena qiegħda f'din relazzjoni u jisu kważi kważi kkundanata nibqa' fiha, moħħok ħajra x'ħaj jagħmel biex xi mod jew ieħor isewwiha. Tgħid li għandna nħassru relazzjonijiet wara ġimgħa mhux il-każ. Però li qed ngħidlek huwa illi inti iktar ma tinżel fil-font għax jiena hekk u għax jiena dik u għax jiena l-oħra. Mela, okej, Matteus, qed ngħaġġel ilhex għal ħin hawnhekk naħseb inti drajt ilhex kont fil-programmi tagħna taf xi ġifieri. Però għandna ġranet ġejjin fejn rridu ma rridux għandna ħafna klit, għandna ħafna ħruġ. U allura jekk jiena naf li hemm ix-xi ħamżejjed, dan ix-xi ħam jien se nkompli nżidu għaliex m'iniex qiegħda fi żmien fejn jiena nikkontrolla ħafna lil innifsi, mela allura se noqgħod inħossni daqshekk guilty jew se ngħid ma nafx qed insaqsi. Isma' jiena ħa noqgħod attenta però m'iniex se noqgħod imċaħda. Imma minnaħa l-oħra mbagħad ħa naħdem fuqu. Rosit, mela Marbek, jiena ħobb ngħid hekk ta' żmienijiet. L-ewwel net belief, jiġifieri attitudni li tikolna hija jiena kapaċi nagħżel. Jiena m'għandix għalfejn jekk mort bufe kilt xi ħaġa jew ħafna mill-oġġetti kollha li hemm, imma hemm pereżempju tal ikel u tal ikel jogħġobni aktar mill-bqija. Ma jeħan jieħu minn dawk. Sewa. Għax jiena ħanfaqgħa tumru ieħor, naf ukoll illi kapaċi nħossni tajba, mhux dak li kel ħajġel nħossni tajba, jiena dak m'għandix bżonnu. U kieku stess, ejna jgħidu li niżbaljaw f'daw il-ġimgħatej. Forsi inti kkalkulajt u pjanajt li tiekol ċertu ammont u kilt aktar. Ma ninsewx Marbek il dawn huma ġimgħatej minn 52 ġimgħa fis-sena. Ekku. L-ebda ġimgħatej fis-sena ma jistgħu jiżbilanċjaw it-52 l-oħra. Mela aktar importanti minn xi jiġri f'daw il-ġimgħatej għax daw jiġu jmorru, tajjeb li morru bajnina miftuħin kifet ngħidu ngħid jien kapaċi nagħżel, jiena kapaċi nsib sodisfazzjon minn affarijiet oħra mhux minn l-ikel, però tajjeb ukoll nifhmu illi speċjalment jekk għandna xi holidays, għandna iktar ċans illi nkunu aktar attivi. Mela jiena kapaċi nagħmel użu aħjar mill-ħin tiegħi u ħan investih fl-exercise. Fl-exercise. Għax isibu Marbek illi jekk nagħmlu nofsi hija exercise. Min tal-inqas, tliet darbiet fil-ġimgħa, diġà ħajħalli riżultati kbar. Dawk il-ġimgħatej, f'dej 52 ġimgħa l-oħra, fejn it-tentazzjoni huma ħafna inqas, ovvjament. Ġifieri f'kelma waħda jekk kienha kilt il-minspa għax ħanajlek taf kif niżluwi li din il-minspa ġifieri kell il-kamera mill-ewwel ħaġa li qalli, qalli inti kollok titkellem fuq id-diti u kilt minspa, imma insomma, però kilt minspa healthy kienet magħmula b'mod partikolari. Mela jekk kienha kilt din il-minspa naf li dik irid naħdem naqra liha. Ġifieri irid nagħmel naqra mixja, irid nagħmel naqra. Dik qed beżgħa niftieħ ngħidlek għalfejn Marbek għax inkella qisu nrabbu ċertu attitudni illi għal kull ħaġa jda rrit nimxi, għal-kull naqra ħelu zejiet ħana ġamma. Mela tal-axħar. Tal-axħar, ħana mela. Xirrit najd l-moħi. Proset, moħħok irrit jifem, illi anka persuna fit, mela bdejna billi jedna jena persuna fit. Sowa. Anka persuna fit u healthy, kultant ikoll minn spice, kultant biex tiċċelebra xi rebħa, tieħu xi xampanja. L-importanti x'jiġri fil-maġġoranza assoluta tal-ġimgħa mhux tan-naqra mill-itlem Christmas Eve love. Dik important. Proset, din kienet l-ewwel laqgħa tagħna, żgur li mhijiex l-aħħar, aħna nerġgħu niltaqgħu ħalli tkomplittina dawn it-tips għax xi kultant irridu nirraġunaw naqra b'mod tajjeb. Grazzi awguri l-miliet it-tajjeb, grazzi ħafna ħammorri se biex nisimgħu il-vuċi sabiħa tal-kantanta Vanessa Sultana.